Nilqakom lura magħna, grazzi li din issegwu l-programm Lifestyle & Co. Jiena mill-ewwel ħallaqakom ma' mistiedna oħra illi għandi hawnhekk fl-appartament tagħna mistiedna li tkun qiegħda magħna hawnhekk kull nhar ta' tnejn qed nirreferi għal Petra Bruno mir-Responsible Gaming Foundation. Kif inti Petra? Mhux ħażin, mhux ħażin. L-ewwel qed irid nikkumplementa kemm jixraqlek l-aħmar. Thank you. Veri jixraqlek ħafna. Ħanej, jien jisni mhux li tatni b'suta spiss. Imma llum iddeċidejt. Ekku, umma jixraqlek ħafna. Thank you. Mela Petra, llum flimkien kif anka nagħmlu anka kull nhar ta' tnejn ħankunu din nitkellmu anka fuq il-ħidma illi tagħmel ir-Responsible Gaming Foundation għal dawk il-persuni li sfortunatament ikunu anka sfaw vizzju anka tal-lob. Tajjeb. Xi wassal, però meta nsemmu il-vizzju tal-lob, xi wassal għall-vizzju tal-lob? Mela, hemm diversi fatturi li waslu għal vizzju tal-lob. Ma tistax tgħid li hemm 3 partikolari jew 5 partikolari għaliex il-bniedem ma tafx kif jirreaġixxi mas-sitwazzjoni u x'jista' jwaqqgħu vizzju. Alla volja ir-riċerkaturi li hemm ċerti fatturi li huma komuni f'ħafna nies li sfaw vittmi tal-vizzju tal-lob. Uħud minnhom jgħidu illi meta persuna tkun weħida qed tgħix fis-solitudni forsi għandha xi uġigħ, l-atmosfera tal-każino tal-lob u dak l-istorbju, l-ġenju, dik it-trill trattom ħafna lej il-lob. Apparti minn hekk hemmhekk jagħmlu ħafna ħbieb. Allura huwa post ideali fejn tista' taqbad konverzazzjoni u tagħmel ħbieb. L-ewwel tista' tibda bħala ħarġa. Tajjeb. Eżatt. Tista' tibda bħala ħarġa li semmek ma fiha xejn. Xejn ħażin. Tajjeb aħna kull nhar ta' tnejn hawnhekk aħna maħniex kontra l-lob. Le. Vera? Iżda favur il-lob responsabbli. Imbilli bniedem immur jilab bi pjaċir u jonfoq kemm jiflaħ importanti u mhux jilab biex għal xi akkwist finanzjarju jew hekk ma fiha xejn ħażin, laqwa li qed jieħu gost. Malli dak il-gost jispiċċa hemmhekk tibda l-vera problema tal-lob. Kif kont qed ngħidlek apparti mis-solitudni, pereżempju anke jekk persuna xi tifel jew tifla li minn dejjem kienu f'din il-problema qabel ġenituri tagħhom jew nannit għandhom riskju ikbar li jaqgħu f'dan il-vizzju. Hemm ukoll il-riskju li persuna ma jkunx kapaċi jiddilja mal-istress jew mal-ansjetà jew ikollu xi telf f'ħajtu ta' xi ħadd li jħobb jew xi problema u hekk jaqa' fil-vizzju għaliex ma jkunx jaf emozjonalment kif ħajaffaċċjaw jipprova jaħrab minnha permezz ta' dan il-lob u x'hekk. Petra, x'sintomi jista' bniedem ikollu meta jkun maħkum minn dan il-vizzju? Is-sintomi huma varji wkoll, iżda huma speċifiki fl-istess ħin. L-iktar waħda ovvja hija l-ħsieb rikorrenti tal-lob. In-nuqqas tarqata li x'moħħok ikun il-ħin kollu għaddej fuq liema numri, x'beħsibni nagħmel, kif beħsibni nġib il-flus. Problemi bejn il-familja għaliex jibdew isaqsuk fejn imorru daw il-flus jew fejn qiegħed tkun u inti tibda tkun nervuż jew irritat u hekk toħloq dinamika negattiva. Pereżempju fuq ix-xogħol ma tkunx qed tikkonċentra li moħħok ikun fuq il-lob, tilab biex iġġib lura dak li tlift, dak huwa sintomu kbir. Meta inti tilab mhux għal gost imma biex iġġib lura dak li tlift, dak hemmhekk l-aħjar iċempel il-helpline biex jassessjaw aħjar. Infatti iktar tard inkun nistgħu nitlu iktar anke fid-dettall anke tal-helpline, però il-vizzju tal-lob, Petra, jista' iwassal għal vizzijiet oħra mbagħad? Iva, infatti waħda mid-danger jekk tista' tgħidlu hekk mill-periklu tal-vizzju tal-lob huwa li huwa komuni ħafna li nies li jkunu għaddejjem il-vizzju tal-lob jispiċċaw jaqgħu vizzju ieħor. Hemm korrelazzjoni qawwija bejniethom it-tnejn. Pereżempju, il-każino jkun hemm bar u tispiċċa wara li tkun tlift il-flus tħossok guilty minn ġewwa ma tafx kif ħatmur id-dar, dak is-sens taħtija tispiċċa taqa' fil-vizzju tal-alkoħoliżmu. Jew vizzji oħrajn sewwa.
Apparti minn hekk, hemm studji wkoll li juru li meta persuna iwaqqaf il-vizzju tal-logħob għandu ċans kbir li jaqaf vizzju ieħor. Pereżempju, jien nkun gambler, nkun labi, u jien xili nieqaf. Jekk jien emozjonalment ma nkun solvejt il-problema li ġelitni naqa' fl-ewwel post, il-probabilità hija li ħansib xi vizzju ieħor. L-aqwa li neda, ġifieri meta bniedem jersaq għall-kura jrid jersaq b'mod holistiku lejn il-kurax, u nutli inti ma tiddiljax mal-problemi tiegħek li ġeluk taqa' fl-ewwel post għaliex kull ħaġa jista' jsir vizzju llum il-ġurnata. U x'konsegwenzi oħra jista' jkollu anke l-vizzju tal-logħob? Mela, il-konsegwenzi jistgħu jinkludu pereżempju tkeċċija minn fuq il-post tax-xogħol għaliex inti tkun moħħok fuq il-logħob u ma tibqax tikkonċentra fuq ix-xogħol. Tista' titlef ix-xogħol jew xi appuntamenti biex tmur tilab. Tista' jkollok problemi mal-familja. Dawn huma kollha każijiet li jeżistu. Dawn mhumiex każijiet estremi. Le, laqqas xejn. Daw jeżistu. Persuna tkun tilab, tilfet il-flus, tqum b'dwejja akbar li l-logħob jista' jwassal anke l-depression u anke sfortunatament ħsibijiet ta' suwiċidju għaliex ikollhom dik il-ħtija u dik id-dwejja kemm tal-problema li waqqathom fil-vizzju tal-logħob, kemm fil-problema li ġib il-logħob innifsu. U ma jmorrux għax-xogħol, jitolbu l-paga minn quddiem, jibdew jisselfu mingħand tax-xogħol stess, li dik inti tillimitak, mhux ħadkun l-ewwel wieħed biex tieħu promotion żgur li le. Taffettwak f'kwalunkwa aspett ta' ħajtek, vizzju jaffettwak f'kwalunkwa aspett ta' ħajtek. Ġifieri importanti li nkunu konxi, jekk qed naraw li qed nilagħbu żejjed, nkunu konxi, ma nkunux in denial. Inti tħoss ġewwa fik li qed tilab iktar milli suppost u tħoss dik is-sens ta' ħtija, ġifieri tfittex l-għajnuna. Petra, jista' bniedem li jkollu dan il-vizzju jasal għall-kura? Iva, imma qed biħsieb għaliex irid ikun il-bniedem. Ma tistax tpoġġih ġo kamra, tieħi l-kura bħal meta tmur għand tabib bl-influenza tieħu l-mediċina u jgħaddilek. Jekk ma jkunx il-bniedem innifsu, il-mara jew ir-raġel li huwa vittma tal-logħob innifisha jew innifsu ma jistax ikollu kura. Għaliex l-ewwel pass huwa li tammetti u li tersaq għall-għajnuna u taċċettaħħa. Ħafna minn nies illi nkellmu nippruvaw ngħinu anke f'każijiet oħrajn isibu l-bidla diffiċli ħafna għaliex huma jkollhom rutina tqum filgħodu tu breakfast, issa daw jkollhom rutin oħra fil-weekend, jilbsu jiltaqgħu mat-tali jew mat-talija jmorru kazino għandhom hemm sa dak it-tali ħin. Allura li tbiddel il-lifestyle inti ħadbiddel il-ħbieb, ħadbiddel kif tagħmel il-kontijiet tiegħek, ħadbiddel totalment kollox. U l-bidla jibżgħu ħafna minnha. Imma l-ewwel pass tal-kura huwa li tammetti u li tkun miftuħ għall-bidla. Iċemplulna fuq il-helpline isma' għandi xi ħadd jiġi minni, għandu l-problema kif nista' nikkonfinġih, kif nista' ngħinu. Tipprova tkellmu, tgħidlu, tfehmu, tifhmu fl-istess ħin, imma jekk hu jibqa' jgħidlek le jew ma jgħidx. Fl-aħħar mill-aħħar hu jrid ikun li jfittex l-għajnuna vera. Il-kura hawnhekk qiegħda hemm ħafna counselling b'xejn, ħafna organizzazzjonijiet li jgħinu anke b'mod anonimu mhux aħna biss, jiġifieri l-għajnuna hemmhekk qiegħda u x'hekk. Petra, x'parir għandek għal min qed ikollu ħsibijiet rikorrenti fuq il-logħob? L-ewwel ħaġa huwa li iħares ftit fih innifsu. Jara ftit jekk hix xi ħaġa li qed tkun too much to handle, jekk hix qed jirnexxielu taqbżu, jekk hix qed tiġi problema li mhux kapaċi jħandiljaha waħdu, f'dak il-każ ifittex l-għajnuna. L-Onorevoli Silvio Xkembri li huwa chairperson ta' Responsible Gaming Foundation jinsisti ħafna fuq il-helpline. Dak huwa s-servizz li aħna nużaw biex nilħqu u ngħinu n-nies li għaddejjin minn dil-problema
U qiegħed hemmhekk għad-dispożizzjoni tal-pubbliku li jistgħu jifhmuk, tiftaħ qalbek magħhom, kollox anonimu ma jkunux jafu min inti, jekk tiddejjaq turi leħnek hemm iċ-chat line ukoll fuq rgf.org.mt u ġifieri hemmhekk qegħdin għall-għajnuna biss. Ġifieri sta għan-nies li jċemplu jagħmlu użu mis-servizz tagħna. Ekku, u qed ikun hemm kien hemm żieda fit-telefonati. Qed ikun hemm żdieda Ovvjament aħna ma bil-mod. neħdux pjaċir li jkun hemm din iż-żieda, però min-naħa l-oħra ma skont milli lenti Taraħħa. ħares lejja x'jekk intom ħadkunu impenjati ħafna sinjal li hemm nies li rrealizzaw li għandhom problema u qegħdin jieħdu azzjoni, u vera. Eżatt. Aħna nafu li hawn problema kbira tal-lob, iżjed minn kemm nafu fi statistiċi. Infatti, il-lob huwa l-unika ħaġa li ma waqfitx waqt it-tieni gwerra dinjija f'dak il-faqar u l-mewt kollu u li tista' timmaġna u xorta baqgħu jilagħbu l-lottu u l-lob ieħor. Ġifieri il-problema u Malta hija kbira ħafna. Li jċemplu iżjed u jiftħu qalbhom magħna kemm vittmi kif ukoll familjari għax huma vittmi wkoll. Iva, inħossuna tajjeb għax qed ngħinuhom, ġifieri qed ikun hemm żieda ftit ftit, qed irabbu l-kuraġġ, ikollna nies li jċemplu eżatt kif naqbduhom jaqtaw imbagħad jerġgħu jċemplu biex jgħidu isma' aħna konna bdejt nibża u nkellmuhom bil-mod pass pass. Ekku, il-helpline nerġgħu nfakru n-numru huwa 1777. Lajnuna hemmhekk. Lajnuna hemmhekk, jiġifieri issa sta għalina kemm ħanamlu l-biċċa tagħna inti li forsi bħalissa tħossok li qiegħed f'dan il-vizzju u nkella inti li taf lil min qiegħed f'dan il-vizzju, ħeġġu iċempel 1777 fejn hemmhekk ħajsib lajnuna. Kif għedna diversi drabi, wieħed jista' jibqa' anonimu. Ovvjament iktar kemm ħatat il-dettalji iktar ħajkun hemm ċans li jkun hemm anke nies bħal Petra u t-tim tagħha li jibqgħu anke isegwu anke il-passi tiegħek. Lajnuna qed hemmhekk. Issa huwa importanti ħafna li nfittxuha, huwa importanti ħafna li noħduha. Petra, jien għal darb'oħra nerġa' nirringrazzjak li kont magħna samt din l-informazzjoni magħna wkoll. U fisem it-tim kollu tal-Life Silent u anke t-telespettaturi jien nirringrazzjak għal darb'oħra tal-ġid li qegħdin tagħmlu f'pajjiżna. Grazzi ħafna, ovvjament dan mhux kollu waħdi, permezz tat-tim kbir li għandna warajna u nqumu filgħodu biex ngħinu n-nies hekk. Grazzi ħafna Petra, Grazzi inti. aħna minn hawnhekk ħamorru għall-aħħar set ta' reklami u kif niġi lura ħassibuni fil-kċina fejn hemmhekk flimkien Malejja ħankomplu b'aktar tisir u anke ngħaddu l-aħħar ftit mumenti fil-kumpanija ta' xulxin.